Tessie Camilleri hija wiċċ familjari mal-Bormliżi għall-attiviżmu tagħha fil-lokal u għall-karattru ferriħi tagħha. Iżda 9 snin ilu Tessie ħadet l-aħbar li kellha kanċer f'sidira. Kollox beda meta fl-2014 ħasset boċċa f'sidira u marret tagħmel memogram. Wara li kumbattiet ma' din il-marda inqas minn 4 snin wara reġgħet tfaċċala l-kanċer tant li kellha tneħħi sidira. F'intervista ma' One News qalet li minkejja l-karattru pożittiv tagħha bkiet meta saret taf li se jaqala xara. Jiena qatt ma kbejt. Id-darbtej li kelli bżonn il-kanser, għaddejt mill-kanser. Imma dikinhar niftakar li taqalu li ħajaqli xahri hemmhekk kbejt. Bdejt ngħid min jaf kif ħankun, min jaf. Imma mbagħad għamilt nofsinhar jisni mdejqa hawnhekk, mbagħad mhux aħjar bla xahar milli ma nibqax hawn. Tkellmet dwar l-għajnuna sfiqa mill-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund li saħansitra tawa parrokka magħmula mix-xahar naturali li ma parrokka seta' anke toħod stilista tax-xahar biex tagħmilha bl-istil li rideti. Huma jgħidulek inti mor għall-operation u l-affarijiet l-oħrajn ħalli fidejna. Evidenti ħafna il-fidi u l-kuraġġ ta' Tessie li minkejja dak kollu li għaddiet minnu xorta baqgħet pożittiva. Id-darbtejn laqasni kbert ngħidlu mulej tkun magħmula l-volontà tiegħek. Jien għadha fid-dinja bħal ħadd ieħor u nitlob l-għajnuna tiegħek biex tmexxini. L-appell tagħha kien wieħed biex kulħadd jagħmel it-testijiet fuq bażi regolari. Imma dejjem iridu jiċċekkjaw. Dejjem dak ngħidilhom morru għal dak għax il-ħajja vera sabiħa. Dawk qrib Tessie fuqha bħala persuna li tħobb tiddeverti minkejja dak kollu li kienet qed tiffaċċja xorta ridet tibqa' tagħmel l-affarijiet li tant tħobb fosthom tiddeverti fil-mars tal-kunġizzjoni. Tessie tirrakkonta kif skopriet li kellha din il-marda ftit jiem wara li waslet minn btala Flordes fi Franza u bekk għamlet wieda li jekk tfiq tmur iżżur dan il-post kull sena. Fis-seba' u dikinhar flok mort fil-qudisa tal-festa bħalma nagħmel soltu. Mort serentni mamu għal din laqa biex iħejjuni għall-operazzjoni u għambatet illum il-festa. Bat ullejt subajja, tilla-ħares, tilla-llum aħna l-faqanna l-festa, ta' ħanibqa' sera l-marċ, ta' nissan drink tal-marċ. Minkejja dan kollu Tessie mhux biss baqgħet pożittiva, iżda anke provat tferraħ lil dawk ta' madwarha. Bizdikinar, ma bisqat biex nagħmilhom il-kuraġġ il-ħuti, għala min jarani daqqa bid-moħħ fajni u jiena bdejna ejja li għandu jsir bdejt nagħmilhom.